il-ħin sar. Nispera li jintom sew, aħna lesti biex nibdew! Tajjeb, grazzi tfal tal-li qegħdin magħna rġajtu, dan il-video ħajkun fuq in-numri bil-Malti u ħanoddu in-numri flimkien permezz ta' logħba. Allura ħajkun ħafna interessanti u sabiħ u vera tfal. Mela, għal din il-logħba kull ma tkom bżonn huwa dan. L-abbar tal-inxi, qegħdin hawn wara, lesti? U arloġġ bil-ħin għal-minuta. Tajjeb? Mela li ħanamlu l-arloġġ fuq minuta. U ħajibda nieżel l-arloġġ sewwa. U ħanaraw kemm jirnexxilna f'din il-minuta nwaħħlu l-abbar tal-inxi mal-ħwejjeġ. Tajjeb? Lesti tfal ma' numru 3 nibdew il-logħba? Iva! Mela 1, 2, 3, tlaqna! Bravi! Issa lesti biex noddu ħanaraw kemm għandna l-abbar tal-inxi mal-ħwejjeġ. Tlaqna, mela. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15 il-labbra tal-inxir. Bravi ferm. U intom kemm irnexxilkom twaħħlu? Jekk ma għamiltux illum magħna dal-boħra ara li tagħmluha li naraw kemm kontux iktar jew inqas. Tajjeb tfal, imissa qabel nitilqu għandna kanzunetta ħelwa fejn ħanoddu l-labar li għandna mwaħħlin mal-kontenitur tagħna. Tajjeb? Mela. Kollox għandna 10 fil-verità u ħanodduhom flimkien mad-diska li naf żgur li tafu r-ritmu tagħha u ħanodduhom bil-Malti, tajjeb? Ħalli żgur inkunu nitalmu n-numri bil-Malti. Mela jena naqra mużika u nistgħu nibdew. Grazzi tal-li kontu magħna, imma qabel imorru ħanfakrukom subscribe. Like and share like and share. Sahaw ciao. Ciao ciao.